ċentru diġitali ġdid ser jitrasforma s-servizz pubbliku hekk kif ser joffri viżjoni, tmexxija, koordinazzjoni u ħeffa fid-deċiżjonijiet. Għal dan is-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Cutajar waqt seminar dwar it-trasformazzjoni diġitali u l-intelligenza artifiċjali. Spjega li l-pass li jmiss huwa li jiġi offrut servizz ta' eċċellenza fl-amministrazzjoni pubblika. Dan fil-waqt li jiġi sostnut l-investiment tal-Gvern ta' madwar 40 miljun euro f'teknoloġiji ġodda għall-amministrazzjoni pubblika u li wassal lil pajjiżna biex jikseb l-ewwel post fl-Ewropa għas-servizzi tal-e-government. Fil-fatt wara l-introduzzjoni tas servizzi governattivi 24 siegħa kuljum u l-istrateġija tal-Once Only Principle, is-Segretarju Permanenti qal li ċ-ċentru diġitali li mistenni jitwaqqaf is-sena d-dieħla se joħloq sinerġija flimkien ma' kultura u viżjoni ġdida lejn it-teknoloġija. Se jkun qed joffri l-opportunità li jikkoordina x-xogħol kollu li jkun qed isir u jagħti permanenza lil dak kollu li jkun qed isir. Mhux biżejjed li inti twettaq l-affarijiet imma jrid ikollok dawk l-istrutturi li permezz tagħhom dak li tkun biddilt jibqa' hemmhekk biex jitgawdaw jinbena iktar fuq. Dwar l-intelligenza artifiċjali, is-Sur Cutajar spjega li din għandha l-potenzjal li tbiddel għal kollox il-mod ta' kif jingħataw is-servizzi pubbliċi. Qal li bħalissa s-servizzi pubbliċi jiġu aċċessati biss meta niġu bżonnhom. L-AI se tkun l-opportunità li permezz tagħha il-servizzi pubbliċi jagħtu ferm iktar minn hekk, jiġifieri li inti s-servizzi pubbliċi jkunu qed jiggwidawk iktar milli taċċesshom biss meta tiġi bżonnhom. Madankollu sostna li hemm bżonn iktar studju u kuxjenza dwar ir-responsabbilta u l-etika li hemm bżonn meta nużaw din l-għodda tant avvanzata. B'hekk f'dinja fejn kull ma jmur qed noqorbu lejn din it-teknoloġija, il-pajjiż dejjem ikun imħejji bil-qudiem sabiex jieħu vantaġġ minn din it-teknoloġija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.